min jikol il-ġelat, min idur il-monti, min jilab it-tombla u min igawdi x-xemx quddiem il-baħar f'temp mill-isbaħ bit-tfal igawdu l-aħħar ftit jiem ta' vaganzi. Din kienet l-atmosfera fil-lokalità ta' Marsa Xlokk kif matul il-jum tal-erba ġiet iċċelebrata l-festa tradizzjonali ta' San Girgor, festa ferm popolari mal-Maltin u l-Awċin. F'Marsa Xlokk numru ta' persuni kienu qed jilabu t-tombla li hija xi ħaġa sinonima ma' din il-festa, fil-waqt li oħrajn intefgħu igawdu x-xemx fil-bajja ta' Marsa Xlokk, buħut minnhom anke niżlu għall-ewwel qawma tagħhom tas-sena, tradizzjoni marbuta ma' din il-ġurnata. F'dan il-jum anke l-monti ta' Marsa Xlokk kien armat u ippakkjat bil-Maltin kif ukoll bit-turisti bilan li jarawx qed joffru l-bejja u l-mużika kompli tiżżid mal-atmosfera. Min-naħa l-oħra kien hemm ukoll persuna li kienet qed tisboħ il-luzzu tradizzjonali, fenomenu li pjuttost rari tinsertaħ, speċjalment jekk ma tkunx mill-lokalità ta' Marsa Xlokk. Ma tonqoss ukoll il-purċissjoni mmexxija mill-Arċisqof Ċar Xikluna mill-Knisja ta' San Klement sal-Knisja l-qadima ta' Santa Katerina fiż-Żejtun. B'din iċ-ċelebrazzjoni tmur lura sas-seklu 16 u ġiet formalizzata fl-1781 b'digrit tal-Isqof Vincenzo Labini. Preżenti f'Marsa Xlokk kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg li tkellem man-nies li kienu qed igawdu dan il-jum fiż-Żejtun u Marsa Xlokk mal-ħbieb u mal-familja tagħhom.